Kien fis-27 ta' frar ta' sentejn ilu li Amy Abela, tarbija ta' 26 xahar, qamet f'nofs ta' lejl u tellet l-ikel. Hija ttieħdet l-isptar Mater Dei u minkejja li ntqal lill-ġenituri li m'għandha xejn serju, it-tarbija mietet ftit wara kawża tal-meningite. Nhar l-Erbgħa li ġej it-tifla kienet tagħlaq 4 snin, iżda minflok nhar l-Erbgħa se titkompla kawża kontra 7 tobba, 5 minnhom nisa li allegatament kellhom x'jaqsmu mal-mewt tat-tarbija minħabba negliġenza. Fl-aħħar żvilupp il-ġenituri resqu protest ġudizzjarju quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili kontra l-Kunsill Mediku, id-Direttur Ġenerali tas-Saħħa u t-Tabib Prinċipali tal-Gvern. Il-ġenituri jisqu li ġew infurmati li se ssir inkjesta interna dwar il-mewt ta' binthom iżda ma ġew infurmati b'xejn iktar. Il-protest jgħid li minkejja li ttieħdu proċeduri kriminali kontra 7 tobba, sal-lum il-ġenituri m'għandhom ebda informazzjoni dwar kull aspett tal-inkjesta interna illi kellha ssir. Il-ġenituri lanqas ġew majta biex jagħtu x-xhieda tagħhom fl-istess proċeduri tal-inkjesta. Il-protest ġudizzjarju jirrimarka li 7 tobba għadhom jipprattikaw fl-Isptar Mater Dei u wieħed minnhom għadu jokkupa l-kariga ta' kap tad-Dipartiment tal-Pedjatrija daqs li kieku l-ebda proċeduri ma ttieħdu kontra tiegħu, jgħidu li dan il-professur imissu jirriżenja mill-pożizzjoni tiegħu kif nil-prassi li jsir f'ċirkostanzi simili. Għaldaqstant il-ġenituri qed jitolbu li jingħataw kull informazzjoni li ħarġet mill-inkjesta li jitilgħu jagħtu x-xhieda tagħhom li jiġu infurmati bis-seduti tal-inkjesta u meta se tiġi konkluża.